Il-futur tal-Malta jibqa' fuq fom kulħadd. Fl-aħħar żvilupp Louis Grech bat ittra uffiċjali lill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Joaquin Almunia b'appell biex l-Malta tingħata l-għajnuna li għandha bżonn. Louis Grech tkellem dwar l-importanza tal-Malta għall-ekonomija ta' pajjiżna. Grech li kien l-ewwel kap eżekuttiv u wara chairman tal-Malta spjega kif il-kumpanija hija qas strateġiku għall-gżira periferali bħal Malta. Bir-rwol kruċjali li tipprovdi trasport mal-bqija tal-Ewropa u d-dinja. Il-linja nazzjonali tal-ajru tiġġenera ma' 82 miljun euro fl-ekonomija Maltija b'effett pożittiv f'industri oħra li joħolqu eluf ta' impjiegi għal ħaddiema Maltin. Spjega li bil-ħidma tagħha l-Malta firxet is-sodda li mbagħad intużat mill-linji tal-ajru l-oħrajn. Fl-ittra tiegħu l-Ewroparlamentari Laburista fisser kif l-Malta tibqa' topera matul is-sena kollha anke jekk il-linji l-oħrajn fosthom il-low cost ma joperawx għar-rotot li ma jkunux viabli f'ċertu żminijiet. Għalhekk iħtieġa li l-Malta tingħata appoġġ finanzjarju biex ittejjeb l-effiċjenza tagħha u tkompli bl-istrutturar bl-operat tagħha. L-ewwel ħaġa ridt nagħti memorja storika kemm tat lill-Malta u lill-ekonomija Maltija l-Air Malta. Ridt ngħid ukoll li l-Air Malta qatt ma talbet għajnuna minnaħħa tal-istat u wasal iż-żmien veru, wieħed inut li jgħid x'kienu raġunijiet f'dal-istadju, tajjeb li wieħed ikun jaf x'kienu raġunijiet, tajjeb li wieħed jgħid ukoll li forsi għaliex tħallew jaslu għal f'dal-istadju l-affarijiet, però l-importanti issa huwa li aħna nnittlu biex insalvaw dak li hu salvabbli. Louis Grech appella lil Joaquin Almunia biex il-Kummissjoni tqis din is-sitwazzjoni bħala materja urġenti u l-għajnuna li hemm bżonn tkun tista' toħroġ mill-aktar fis possibbli. Ir-risposta tal-Almunia hija mistennija fil-jiem li ġejjin.